Insellmilkom. Insellem mod speċjali lill-morda fostkom, lill-anzjani f'darhom jew fid-djar tal-anzjani tagħna ta' Malta u ta' Għawdex u forsi wkoll barra minn Malta. Jiena jisimni Father Mario, Dun Mario Mule Stanjo. Salesjan, kont missjonarju, għamilt 35 sena barra, fosthom 22 sena fl-Afrika ta' fuq, fit-Tunizija. Hemmhekk jiena kont nagħmel xogħol fil-biċċa l-kbira ta' surmast ta' 3 iskejjel wara xulxin. Ta' min jiftakar fil-missjonarji wkoll li jinsabu sew lajċi, Assisin u Sorijiet u Brothers jistinkaw fl-għalqa tal-Mulej barra minn pajjiżhom, il-bogħod mill-ħbieb u l-qrabat. U issa nagħtu bidu għall-quddiesa li tagħti tant pjaċir lill-Alla l-imbierek li għandu qalb ta' missier u jieħu gost jismana infaħruh u nirringrazzjawh. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew narfu ħtijietna għax aħna midinbin. Ejjew nitolbu mill-kelma talla li minn hawn ftit ieħor se nisimgħu kif ukoll mis-sagrament ta' tqarbin, it-tisfija, il-fejqan, il-ħelsien tar-ruħ, tal-ġisem, tal-qalb u tal-moħħ. Il-moħħ jiġifieri ir-raġunament tagħna. Ma ninsewx ukoll nitolbu minn Alla f'dan il-mument it-tisfija u l-fejqan ta' kull ma niftakruh il-memorji tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Il-Knisja Kattolika illum tfakkar il-ħajja u l-martirju tal-Isqof San Ġosafat. Nitolbu għal Mulej fil-Knisja l-Ispirtu li bih imlejt lil Ġosafat Qaddis biex ta' ħajtu għal-merħla tiegħek bit-talb tiegħu mis-sema qawwina bl-istess spirtu ħalli ma nsibuwix bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna għal ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Qari mit-tielet ittra ta' San Ġwan Apostlu. Aziz Gajju, inti qiegħed iġġib ruħek bħala bniedem ta' fidi f'dak li qiegħed tagħmel għal ħutna imqar meta jkunu barranin. Huma xedu dwar l-imħabba tiegħek quddiem il-Knisja. Tagħmel sew jekk tiqaf magħhom fil-vjaġġi tagħhom kif jixraq lis-servizz ta' Alla. Għax jekk dawn sefru, dan għamluh għall-isem u bla ma ħadu xejn mingħand il-pagani. Mela nies bħal dawn aħna fid-dmir li nilqawhom ħalli bekk nissieħbu magħhom fil-ħidma tax-tixrid tal-verità. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien ħin il-bniedem li jibża mill-Mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-Mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-Mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbierek. Flimkien,
ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġid u għana jkunu f'daru, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, dawl fid-dlam ifeċċa t-tajbin, twajjeb u ħanin il-bniedem sewwa, flimkien, ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Tajjeb il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' it-tifkira tiegħu, flimkien, ħini il-bniedem li jibża mill-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qarib il-bxara tajba l-Vanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ġesu għal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Għallilhom. Kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew għax se nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-arbna dejqitni ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej Ġesu qal. Isimgħu ftit jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lil magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Eżis, il-ħajja u l-mewt tal-martri tista' tidher li xi ħaġa l-bogħod minnha m'għandix taqsam magħna. Fil-każ ta' Ġosafat Martri Wisqof għandna eżempju ta' nisrani li jindokra lin-nies fil-bżonnijiet materjali tagħhom imma wkoll tal-bżonnijiet spiritwali tagħhom. U m'għandniex ngħidu tiegħu stess. Issib ħafna nies jippritkaw il-karità. Oħrajn jippritkaw l-importanza tat-talb. Fin-nisrani bħal fil-każ ta' Ġosafat, dawn iż-żewġ tiħwejjeġ importanti jingħaqdu flimkien. Hemm bżonn li nżewġu l-importanza tad-dover tagħna, dover soċjali, mal-ħbieb, saħansitra mal-edewwa, mal-qrabat, mal-ġirien, kemm importanti d-dover tal-uliet kif ukoll tal-ġenituri, tan-nanniet u t-sijiet, bil-kuġini b'kollox, tad-dover lejn u fil-familja. Naturalment, hemm min għandu d-doveri tiegħu
soċjali, ċivili, fuq ix-xogħol. Xogħol li jinvolvi teknika, tiswija, liġi, mediċina u x'naf jien. Ġosafat mela bħal qaddisin kollha jemmen u mhux biss jemmen imma jieħu ħsieb ir-ruħ tiegħu, ruħ eterna u l-erwieħ. U żgur li ma naqasx milli jieħu ħsieb il-foqra u dawk fil-bżonn. Jista' jkun li fil-qasam soċjali maħniex daqshekk ta' importanza. Imma Kristu stess jgħidilna li kull wieħed u waħda minna lejn dawk ta' tamparna, lejn dawk iżgħar minna u taħtna, kif ukoll u ma ninsewwix din lejn dawk ta' fuqna. Kollha kemm aħna għandna d-dover li nwidbu, li ngħinu permezz ta' twiddiba, kif ukoll id-dover li nirċievu twiddiba minn żmien għal żmien. Għax kulħadd bla eċċezzjoni f'din il-ħajja, f'din id-dinja, jinsab jitgħallem u jitgħallem iħobb. Hemm ukoll id-dover li nindukraw ir-ruħ eterna tagħna għax jiġri x'jiġri fil-ġisem. U nafu li l-ġisem anki jekk ifieq mid-darba ir-ruħ hija eterna. U hemm bżonn nippreparaw għal ħajja eterna f'din id-dinja li hija fil-fatt skola li fiha nitgħallmu jalla kull wieħed u waħda minna jirnexxi fl-eżami jew l-eżamijiet tal-ħajja. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Il-ħajja u l-mewt ta' Ġosafat, Isqof u Martri ifakkarna f'dawk il-ħafna vittmi li jmutu maqtula għal xejn b'xejn imma għal raġuni. Prinċipalment emnuha jew le għax huma nsara, mhux għax għamlu xi ħaġa ħażina. Imma hawn pajjiżi fid-dinja fejn inti tinqatel jekk tibdel ir-reliġjon ta' qabel. Niftakru mela fil-vittmi tal-martirju, fil-familji tagħhom u ma ninsewx nitolbu għall-qattila tagħhom, l-esekuturi ta' sentenzi inġusti. L-insara l-aħwa tiegħi u din hija statistika verissima ikkonfermata minn studji li jsiru kull jum, kull xahar, kull sena l-insara huma l-aktar reliġjon ippersegwitata bil-qtil, bil-ħtif, bil-gideb u x-xilja fil-qrati inġusta. Għalihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ġosafat kien Isqof. Nitolbu għal kleru mad-dinja kollha biex djakni u assisin u isqfijiet u l-Isqof ta' Ruma magħna inkunu kollha kemm aħna fidili lejn id-dover tagħna li nxandru l-kelma u nkunu ta' eżempju għal kulħadd u biex insalvaw ruħna b'dan il-mod nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar nett nixtieq nitlob għall-edukaturi u l-katekisti dawk li jindukraw it-tfal tagħna fl-isptarijiet u fl-iskejjel biex Alla jkun magħhom u mal-pazjenti u żgħażagħ li jieħdu ħsiebhom nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. U intu Alla isma' u wettaq dan it-talb tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla tarf, sawwa bil-barka tiegħek fuq dawn l-offerti tal-ħobs u tal-inbit, wettaqna fil-fidi tiegħek li Ġosafat Qaddis stqarrasa bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġid għall-fidwa tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr u Alla. Għaliex San Ġosafat ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-ħaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħna biex inkunu nistgħu niġdu għalik u nagħmlu d-doveri tagħna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema ma neqfux u ma nejjewx infaħruk f'din il-ħajja fuq l-art. Bla għeda intennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn u n-nixxija ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu għallilhom. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll, wara li klaħal kalċi reġradlek il-ħajru Alla, ta' lid-dixxipli tiegħu għallilhom. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan u għal-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan. Tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej Alla mis-sir tagħna l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-fidwa u l-ħelsien tagħna u tad-dinja irroddulek ħajr. Għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk u nservuk. U mill-ment u miċ-ċokon tagħna nitolbu li ruħ dusitek l-Ispirtu Santu taqadna f'ġisem wieħed, xirka waħda, tempju wieħed, lilna li neħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu, ibnek l-Aziz. Ftakar mulej fil-Knisja wettaqna l-koll fl-imħabba kull fejn insabu fid-dinja. Flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof ta' Ruma, mal-isqfijiet tagħna ta' Malta, Charles Jude u Joseph, mas-saċerdoti u d-djakni ministri tiegħek kollha. Ftakar f'ħutna li straħu ħallewna bit-tama tal-qawmien tagħhom u tagħna. Ftakar fl-erwieħ kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dija tas-sema l-amara tiegħek o Alla. Ħenna lina l-koll, għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fid-gawdija, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, omna wkoll mogħtija minn fuq is-salib, flimkien ma' San Giusepp, l-arus tagħha, mal-Apostli, il-Patriarki, il-Profeti, San Ġosafat u l-Qaddisin kollha. Għamel li magħhom infaħruk kun sebħuk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-biċċa l-kbira minna ma jmutux martri, però kull min jagħmel id-dover tiegħu jew tagħha huwa ta' bilħaq martri tad-dover. U biex nirċievu l-għajnuna biex nagħmlu d-doveri tagħna, ejjew nitolbu dik it-talba li tagħna iben il-missier stess li huwa ħuna għax aħna wkoll uliet il-missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna u salvana nitolbuk mulej Alla minn kull deni u kull periklu. Għatina fit-tjieba l-ħnina tiegħek is-sliem fi żmienna mad-dinja kollha biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa sew minn kull inkwit żejjed. Aħna u nistennew u nittamaw lena tal-ġenna u l-miġja mill-ġdid tal-feddej tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim tibżgħu xejn nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna u l-biżgħat firħa tagħna, ħares lejn il-fidi tal-arusa tiegħek il-Knisja. Għatina islim u l-għaqda. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. U issa ntemmu din il-qudiesa bl-aħħar talba. Għatina mulej li din il-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-sliem biex fuq l-eżempju ta' Ġosafat Qaddis bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħ u l-għaqda tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Infaħru lil mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija, l-aktar qaddisa u rina li jintomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkuntemplaw ma' Marija l-ewwel misteru tal-ferħ. Meta l-Arkanġlu Gabriel ħabbar lis Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek.
Birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, glorja lill-Liben, glorja lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkunteplaw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Marija marret iżżur lill-kuġina tagħha Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkontemplaw il-misteru meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek,
Mbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek mbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Marija u Ġuseppi preżentaw lil Ġesu fit-tempju u ltaqgħu mal-profetessa Anna u l-profeta Xmun. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slima Amen. lik Marija bil-grazzi mimlija Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkonsidraw il-ħames u l-aħħar misteru tal-ferħ. Meta Marija u Ġuseppi ħallew warajhom lil Ġesu sabuh fit-tempju jisma' u jkellem
lid-dutturi tal-liġi fejn ħabbar illi hu kellu jagħmel u jkun fuq xogħol u dover lejn missieru. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Slim ammen. għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek birka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marja Santisma urina li inti Om. Għalik jisma talbtana Ġesu twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna u Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Inselmu lil Marija. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa, tama tagħna. Slima lik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva lilek li tniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif issemek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier lill-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu ma fil-paċi. ammen. Il-litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana, Missier eterna Alla. ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis Alla. ħenna lina, Trinita qaddis Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu.
itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min fdina, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjeba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati linna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ, tal-ġisem, tal-qalb u tal-moħħ, u bl-interċessjoni tal-imqazza u l-glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-dimonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna speċjalment il-familji tagħna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, Addis Josafat. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
U Ġesu binalla kelma talla li saret bniedem. Li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk. Li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp, arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.